Kif intom nilqakom għall-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa u kif qed taraw mhix qiegħed ġotri imma qiegħed fil-kampanja. U dan għaliex inħossni fid-dover li nispjegalkom kemm Infrastructure Malta qed tieħu bis-serjetà wkoll il-kampanja tagħna. Fil-fatt s'issa Infrastructure Malta lestit ma' 70 triq f'żoni rurali, ġifieri fil-kampanja tagħna. Dawn ma jintużawx biss mill-bdiewa li għandhom l-liqi fl-inħawi imma wkoll minn bosta dilettanti tal-ġiri jew inkella tar-rota. U ħafna oħrajn anke turisti li jfittxu mixjiet għall-kwiet biex igawdu n-natura. Uħud mit-toroq rurali bejn lokalità oħra jintużaw anke bħala rotot alternattivi għat-toroq arterjali. Hemm minnhom li jwasslu wkoll għal uħud mill-isbaħ bajjiet li hawn madwar il-gżira. U waħda minn dat toroq rurali hija proprjament din, triq Wilġa, illi din it-triq tqabbad il-manika tal-Mellieħa mal-Imġarr. Fija bejwet ieħor kilometru u fost ix-xogħlijiet oriġinali li saru f'din it-triq tista' tgħid li sar il-qoħ tal-ilma illi minnu ikunu jistgħu jieħdu dal-ilma insomma l-bdiewa tal-inħawi biex jisaqqu r-raba tal-madwar. Apparti minn hekk saru l-pedamenti sodi għax ma kinux u finalment issa kull ma jonqos saffi ieħor ta' asfalt bekk qed taraw daqsxejn tappir imqabżin u tkun lesta biex tintuża mill-Maltin u l-Awċin li għaddu minn hawn. Żona li żgur fiha saru ħafna minn dawn it-toroq rurali hija proprjament fejn insab hawnhekk jiġifieri fit-triq Wied iż-Żurrieq li tiġi eżatt fix-xaqliba tal-Rendi. Fil-fatt hawnhekk saru diversi toroq, fosthom il-Rendi saru triq Ħaġarqim, triq iż-Żellieqa u triq Ħassajjieq. Ħafna drabi dawn it-toroq inqalalhom il-wiċċ u reġa' sar mill-ġdid wara li kien issaħħaħ il-pedament tagħhom kif ukoll fejn kien hemm bżonn għaddew is-servizzi minn taħt. Imbagħad hemm toroq oħra f'dawn l-inħawi li jagħmlu maż-Żurrieq bħal triq Wied Babu u triq il-Barrieri. Fil-każ ta' triq Wied Babu l-investiment li sar fiha din it-triq huwa dak ta' €900,000. Għaliex saret sistema biex jilqa' l-ilma tax-xita li meta tkun ix-xita f'dawn l-inħawi jinqala ħafna ilma. U l-aħħar triq li se nlaqgħakom magħha jisimha proprja triq il-ħofor. Imma l-ħofor m'għadhomx jeżistu qabel kienu, Imma llum issa kif qed taraw ingħata tarmak, alright, hawn serdu qed jittantani dubbina ġejja minn hawn għaliex għax qiegħed fiż-żona rurali. Din it-triq flimkien ma' triq Wied is-Sewda tammonta b'kollox għal 2.5 kilometri. X'sar fiha saru diversi xogħlijiet fosthom id-distribuzzjoni aħjar tal-ilma, pedamenti aħjar tat-triq kif ukoll il-wiċċ finalment li m'għadekx tħoss l-iskoss inti għaddej fih. U nistgħu ngħidu li di qed igawdu minnha kemm l-impjegati li jaħdmu f'dawn l-inħawi kif ukoll il-bdiewa illi ta' kuljum jużaw din it-triq. Din it-triq taqqat dawn l-inħawi f'daqqa, fil-fatt taqqat ħażebbuġ ma' ħattart, ma' ħall-qormi u anke mal-imrieħel. U bekk issa nistgħu ngħidu li din hija triq oħra spiċċuta minn dawn rurali. Sinjuri, u minn triq il-ħofor hawnhekk ġewwa Ħattart jiena nagħlaq il-kollegament tiegħi. Daw kienu l-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. Għal iktar informazzjoni dejjem eħtlu fuq is-social media, ġifieri Twitter, YouTube, Facebook jew inkella jew saqsu s-serdu li hawnhekk huwa residenti fi triq il-ħofor.